Ejja minn hemm, din kienet lajta tal-familja Galja, familja bħall-oħrajn li wkoll qiegħda tħabbat wiċċha ma' diversi ostakli. Madankollu il-familja Galja qiegħda tiffaċċja ostaklu kemm xejn differenti, hekk kif iż-żewġ tewmin żgħar Len u Jacob ġew diagnostikati b'sindrom rari immens bl-isem ta' Zellweger. Kif spjegalna il-ħabib tal-familja Greg Neville Kallejja. Ħassejt qalbi tinafas u ma stajtx noqgħod bidejja fuq zaqqi u ma nagħmel xejn. Tkellimt kemm ma' Brian u ma' Ellison li laqgħuni bidejhom miftuħa u bdejna naħdmu biex inqajmu awareness fil-fatt għandna Len and Jacob Wellness Fund fuq social media u il-lan tagħha huwa li nqajmu awareness biex insibu iktar research u iktar kura fuq din il-sindrom li jinsimha infantile refsum disease li taqa' taħt il-kappa ta' Zellweger. Luckily enough, jekk nista' ngħid luckily, hija one of the mildest. Madankollu minkejja dan l-ostaklu, il-familja Grek ma qatax qalba u komplet tistielet biex iżżid l-arfin rigward iż-Zellweger syndrome u mart ieħor rarissimu. 2012 kellna lil Len u Jacob, kollox okej, sena sentejn ma tielet sena bdejna nindunaw li tfal mhumiex qed ikollhom is-saħħa li jkollhom tfal ta' 3 snin jaqgħu iktar. Titkellem ma' tobba, minn tobba għal psychologist, neurologist, terapiji, da 50 kliem imma f'ħafna xogħol. L-infantile refsum disease li taqa' taħt il-kappa ta' Zellweger. Informazzjoni fuqha mill-inqas, kura apparentament ma teżistix, aħna ħanibqgħu nfittxu huwa dak lan li jekk ħansibu xi ħaġa, hemm ħafna iktar ġenituri li għandhom it-tfal li ma jafux x'għandhom u kif jistgħu fejqhom jew jgħinuhom. Għadni qed nistenna daqsxejn iktar gwida minn neurologisti tagħna, imma eventually we'll have to look further. Għalhekk qegħdin hawn għax nemmnu li blajnuna ta' nies madwarna li diġà qed insibu nixtiequ li tkun iktar. Bniedem jaff jiffoka r-riċerka tiegħu li qed jistudja bħalissa fuq dat tip ta' metabolic disorders. Blan li tkompli jiżżid l-arfin rigward il-kundizzjoni ta' tfal tagħhom, il-familja Galja qiegħda tippjana biex fil-15 ta' Mejju tagħmel ġirja bl-isem Shrine to Shrine minn Marsa Xlok sa ta' Pinu Għawdex. Il-messaġġ tiegħi huwa dan, għejnu lilna biex inkunu nistgħu ngħinu t-tfal tagħna. On the day 15 May jekk Alla jrid weather permitting ħanaqsmu Marsa Xlok tul it-triq min-naħa t'isfel sa naħa ta' fuq, mhux ikun hemm l-ilma nitilgħu it-tlajja x'ikun hemm nitilgħu it-tlajja. In-nies ħajjistgħu jgħinu bis-sapport tagħhom għandna l-Len and Jacob Wellness Fund page fuq Facebook, hemm il-links ta' fejn wieħed jista' jagħti donazzjonijiet. Ir-rotta mhux ħatkun miftuħa uffiċjalment għall pubbliku imma ħatkun ħanixxerjaw fuq il-medja tagħna. Ġifieri anyone li jixtieq jagħmel biċċa mir-rotta, aħna ħajkun hemm rotta biħinijiet u bniedem li jixtieq juża ftit mir-rotta jista' jagħmilha wkoll jekk jixtieq jgħin u għatru id-donazzjonijiet fuq il-Facebook page tagħna. Il-familja Greks qalet l-importanza li sindrom żgħari bħal dak ta' Len u Jacob jingħataw aktar importanza, hekk kif hawn diversi familji li mhumiex qegħdin jingħataw l-għajnuna li jixirqilhom. Bekk bajta waħda, il-familja Grek tarakom fil-15 ta' Mejju għal ġirja f'isem dawk il-familji li qegħdin ibatu minn sindrom żgħari bħal dak ta' Len u Jacob. Yes! Jürgen Xerri, Allnet News.